Żvolta ġdida fis-saga tal-Pjazza tal-Mosta wara li Infrastructure Malta farfret kollox fuq il-Kunsill Lokali immexxi minn maġġoranza Laburista. F'post fuq il-medja soċjali Infrastructure Malta ħabbret li x-xogħlijiet maġġuri fil-Pjazza tal-Mosta huma lesti u li fadal huwa fidejn il-Kunsill bil-Gvern jagħti l-impressjoni li l-pjazza hija lesta. Iżda fir-realtà l-istampa hija waħda pjuttost differenti u l-filmati miġbuda minn Kru ta' Net News matul il-jum tal-ġimgħa juru b'mod l-aktar ċar li x-xogħlijiet fil-pjazza mhumiex lesti. Dan hekk kif m'hemmx aċċess għal diversi toroq, buħud mill-bankini għadhom fi stat bikri fil-waqt li numru ta' traffic lights għadhom mhumiex joperaw. Dan apparti li fil-ħin li ġew miġbuda dawn il-filmati kienu għadhom qed jitwaħħlu xi traffic lights fil-pjazza. Dan kollu huwa turija ċara li s-Sindku Laburista tal-Mosta kiser il-weda li kien għamel ftit ta' xurilu wara li fuq il-medja soċjali sostna li x-xogħlijiet fil-Pjazza tal-Mosta kellhom ikunu lesti sal-miliet, iżda wasalna fit-tmiem is-sena u x-xogħlijiet għadhom għaddejjin. Tant li anke l-istess Infrastructure Malta konfermat li fadal dawk li sejħet l-aħħar irtokki. Intant bosta mostin għalunna li l-pjazza qatt ma tista' tkun kompluta wara l-isfreġġju ambjentali li kien seħħ f'Novembru li għadda, hekk kif is-siġar tant sinonimi ma' din il-pjazza tneżżaw għal kollox mill-weraq biex issa wieħed jara bis-skuk. Dan apparti li diversi esperti kienu qalu li s-siġar issa se jieħdu tal-anqas 4 snin sabiex jerġgħu jiġu kif kienu.